Xarabank jilqakom għall-ewwel darba, nixtieq nirringrazzja hawnhekk l-udjenza. Meta beda Xarabank kelli 5 snin u issilu għaddejt 22 sena. Imbagħad 4 snin ilu bdejt naħdem ma' Xarabank u mat-tim spiss nitkellmu dwar li mkienu l-aktar mumenti memorabbli ta' Xarabank matul is-snin. Wieħed li semmih kulħadd huwa dan. Anthony Mifsud, snin ilu, torturat id-depo, ikun ifrejmjat li ħarrab żewġ priġunieri. Qabdu jtuni bissi u bil-pot. Damu jtuni xi 10 minuti. Bdejt inħoss xi ħaġa kiesħa ma' rasi u bdejt nisma' il-ħoss ta' trigger mu wara. U da l-uffiċjal beda li fejn u Louis Bartolo. Louis Bartolo jiġi f'Xarabank u jgħid kif ħarab mill-ħabs u jinsisti li Anthony Mifsud ma kellu x'jaqsam xejn. Meta ksirt naf illi ġi frejmjat, fl-82 għandi il-karti li bat l-autoritajiet, però jimporta naqra l-om li tra l-ewwel li bat il-kap Prinċejmes li frejmjaħ. There was nothing in our agreement between me and you. Ma kien hemm xejn fl-agreement bejnu u bejnek li se tifrejmja raġel innoċenti. Sip way li tiklerjaħ għax inkella I'm going to split the beans. Din tfisser bislang English. Sip way li taqalaw minn dil-problema li daħħaltu għax inkella sa nikxef ġara. Waħda mill-kopja biex nipruvjalhom kif rixin miċċella. U dawu maċċu jivetarum. Dina ta' Division 4. U din mi feħrabtilhom ta' Division 2. Għax dan, għatjaj, top security kienet u jien najdlu top security u ħarbu lek. Tiċċavetta li għamilti jien, ara, mandi xejn. Fidi. Issa, jiena qiegħed bil-pressure fidi, hija. Il-pulizija qiegħed taw fejni. All right? Sajt idea fuq qegħdin nitkellmu, wara x'jien fuq television qudiemna. Meta pressajt. U taqbad tuġak idejk. Taqbad tuġak. Daqqa waħda meta der li għandi pressure biżejjed. Kenna mit-toilet faċċata, tlaq niġri. Kalt li ġo toilet. Bat il-pinna. Meta sakruna fil-ċella. Umbagħad. Dana fiċ-ċella. Bat biċċa ħadejda din għamilt is-sabli. All right? Waħħalt waħda minn dawk il-print l-ewwel tajtek. Dan ma għamiltif ġimgħata. Dan dom kważi xarejn biex nagħmilha. Right? Meta l-istejta. U mbagħad iddaħħalha. Timprova għad forsi tiġi ħadmet. Id-dawar għak tiqtaħilli noqgħod sejjerek. Però l-ewwel żbajta biż-żeba dik. Żeba kollha b'żeba jemmela, no problem. Issa fejn tiħilli inaħili iż-żeba. U noqgħod niffalja daqsxejn. Krixti dejjek. All right? Ara. Lela tmisli xej, ħanamla waħdi, għajta proof. All right? Ara, ollejt l-stanga, dawwarilhom li, ara. Ollejt l-stanga, u l-bib jinfetaħ. Il-ġurija tal-qorti kriminali issib lil Anthony Mifsud mhux ħati. Anthony Mifsud huwa innoċenti u jiġi liberat minn kull akkuża. F'Xarabank ħlifna li naraw li titwettaq ġustizzja ma' Anthony Mifsud. Xarabank qed jieħu din il-pożizzjoni għax jemmen li verament għandha ssir ġustizzja. Għandu kawża illi ilha għaddejja is-snin, ilu jistenna li ssir ġustizzja. Inżamm 3 snin malu għal xejn. Torturat, tajjeb. Meta f'pajjiżna, il-Prim Ministru li kellna dak iż-żmien ingħata kumpens. Għax ġom nifseħ kienet jibla id-duħan. Mux qed ngħid li ma kellu xi kumpens jew kellu, imma fġieħ il-bambin. Jekk dak ħaq u kumpens. Mela dak ħaq. Dik id-donna. Mek daw in-nies ħasbu li memħat fuqhom bniedem ġibtu f'ħajja għal għomru disabled. Ma naħsibx li Alla
qed jew pjaċir biha dik. U darba f'Xarabank ġew 6 eżorċisti fil-panel u dikinhar rajna eżorċiżmu jsir. Program speċjali fejn nilqgħu fostna is-6 eżorċisti illi għandna Malta. Tempestatibus imperavit. Malorum rani, fomen fictionum, seductor hominum, Dominus vobiscum, Deus Domino, generis humani, Fiomenem ad imaginem tuam formatum, respice. Min ġodin is-sala tkellmu mijiet ta' nies u għax tkellmu it-tieħda ta' azzjoni, waqfet inġustizzja u nbidlu l-liġijiet. Jiena twilidtek, mela, that does not make me ill, that does not make me sick, and that does not make me any lesser than any person in this house. I am an equal person. Għax aħna Maltin u aħna ma nixtiequx li f'Malta tiġi aċċettata li ġib riskju li trabi. Tagħmel sens li l-Musulmani ikunu fl-iskejjel tal-Knisja isimha magħha Knisja meta tfal tagħna tikonna nibatuhom fl-iskejjel tal-Istat? Għal 22 sena konna hemm f'nofs il-kontroversja. Imma kif għal ħajtek kollha ma' persuna waħda lila biss se tibqa' tħobb u tibqa' sesswalment attrattata. Orrajt għadu jiddispeċini sal-lum għax inti ma tmurx xalata la tagħmel IVF, la biex tmur tagħmel is-surrogacy, daw tagħmilhom għax inti tixtieq li jkollok id-dritt li jkollok iċ-ċans. Fil-kommandi, li aħna nqumu, ma ħallux il-Malta titkisser, ma ħallux tiġi gwerra fuqna. Isma' naċ! Hemm ġewġu taħt l-akwarjum, hemm Simon Busuttej, Matti 20-30 ruħ. Alla, tistgħux iżżefnu Knisja Kattolika u jiena nagħlaq ħalqi anke għaliex minn ximdori nagħmel hekk. Għax mhux dan il-Islam اللي نحن حبيناه والإسلام اللي إحنا خدناه. Ignoranti, min jaġixxi bħalkom huwa ignorant, ma nistax ngħidlu ħaġa oħra. Għadek biġbut lejn irġieli jew le? Le, ma tnix, le. Ma dekx. Le. Imdi, sirt straight mela. Tnejx ħajja straight. Iva. Inti tgħid li jista' jkollhom reazzjoni ta' mħabba persuni gays? Iva. Jista' jkollhom reazzjoni ta' mħabba meta hija reazzjoni sinċira u ta' mħabba. U dik qajmet kontroversja kbira, ħafna nies fil-Knisja dejqithom u ħafna nies bdew ċemplu ngħidulna min jaf se jagħmillu l-Arċisqof is-sala jsir jaf. Li ma kienux jafu n-nies kien li aħna stedinna lill-Arċisqof għal dak il-programm u hu qalilna ħanibatilkom il xi ħadd ieħor. U batilna l-Father Kevin. F'din is-sala ġew il-Presidenti, il-Prim Ministri u l-isqfijiet kollha. Jena tela bl-offerti, tlajt bil-imbitu bl-ilma, Mirjam talat bil-ostji. U jena tela speċi ġorasi għatta minn ċajtana il-wisma dana mux wiskita. Għat mux il-kas, ħallija. Kif tajtulu, nizel għali, isma zgulli mux wiskida li għetti. Ma kellix daqsa kbir fi skola. Issa, pers li issa għandu president kulħadd. Ġew nies li jafhom kulħadd. U ġew nies li ma kien jafhom ħadd. Iżda lillum sar jafhom kulħadd. Ta' 30 ta' tnippoplasija. Ma bdejx nimxi, ma bdejx nitkellem, ġifieri. Inti li ġesu tgħidlu għaliex jiena? Le, jiena aħjar jiena mill-ħadd ieħor. Għax jiena naf niġġielidilha. U forsi jew min ma jaf jiġġielidilix. Ja tama. Jisax insolvi l-problema billi nibki u żgur ommi mhijiex ħassolvi l-problema billi tibki wkoll. Ma rridx nintesa. U għalhekk qed nħoss li qed nagħmlu programm bħal dan għax ma rridx tinsewniex, please. Ġew kantanti. Morna għand hu il-Papa Benedittu 16. Ġil bodyguard personali ta' Gaddafi. Astronauta li tela fuq il-qamar. Jien kont l-aħħar persuna li nżilt fuq il-qamar.
Intervistajna mara li jgħixet fl-istess dar ma' Saddam Hussein. Fl-aħħar Zejna tiddiskrivi li Saddam bħala persuna ossessjonata bil-poter. Saddam loved power. Tgħid li kien lest joqtol anka lil uliedu kif għamel wara kollox lil irġiel ta' tfal tiegħu biex juri l-poter li kellu. Għal Saddam il-poter kien kollox. Sar program live mill-Pjazza tal-Vatikan. Dan huwa mument storiku għalina għaliex l-ewwel darba li kru tat-television propju tela bil-kru hawnhekk u bil-kameras u b'kollox hawnhekk il-Vatikan u qed jgħiduli wkoll hija l-ewwel darba li propju sar programm minn ġewwa il-Vatikan. U l-ikbar stejjer irrakkontajnihom hawnhekk. L-tifel jħassra bil-lej nitolbu għax kemm minnhom għatlu ibni għatlu qiegħed titlob xi jien. Għalli da li ġi wasalt it-34 tal-indima. Għatlu jinaqasnu frontom ibni. Għamma bekk bdejna namlu kuraġġ. Bit-talb u bit-tama. Illum għadek tara l-Madonna. Għaddi nara. Kull nartjerba tidher ukoll. Ġiġa Kamilleri b'mod unanimu instabet ħatja bil-qtil ta' Binatwani. Ġiġa tiġi kundannata għal mewt. Carmen, it-tifla ta' Ġiġa. Meta morna l-Awstralja, qalet li lil-ħuwa ma qatluħx omma u Leli. I swear on my kids. Le, mhux huma kienu. Fl-Awstralja, ritratt. Carmen turina kif ħallit lil l-omma l-fossa biex marret issejjaħ lil-ħuwa. Dan il-bib fejn kien hija mejjet warajh, il-bib tal-kċina da. Iżda 50 sena ilu, waqt il-ġuri ta' Ġiġa u Leli, kienet ix-xhieda ta' Carmen, li kienet għandha 7 snin. Ix-xhieda prinċipali li batet l-omma u missiera l-ħabs. Dakinhar, Carmen, tifla ta' 7 snin, fil-qorti kienet ċedet li rat lil Ġiġa toħroġ sikkina tal-ħobs mill-kexxun. U bis-sikkina tal-ħobs f'idejha, Ġiġa niżlet għall-kub tejha ħdejn Twani. U Carmen kienet qalet li mbagħad omma qaltilha biex titlaq il-barra. Ġiġa u Leli nstabu ħatja u Ġiġa ingħatat il-pena tal-mewt. Iżda kien hemm mument waqt il-kumpilazzjoni fejn Carmen qalet li x-xhieda li kienet tat kienet ivvintata mill-bidu tal-aħħar. Il-ġimgħa l-oħra f'Xaraban Carmen tajt li meta xedet kontra Ġiġa u Leli kienu poġġew l-arklim fħalqa. Qalu kif tajt ipoġġulek it-klim ġaħalqek. You know? It's like ituk isom bħala idea x'għandek tajt. Tifhem? Allora għattilhom li jridu jisimgħu. Imma ma kienx minnu, għax għattu mbagħad li ma kienx minnu. Ġiġa baqgħet sal-aħħar nifs ta' ħajjitha sostni li hi innoċenti. Dan il-leħen ta' Ġiġa f'intervista miegħi fuq Radio RTK. Ftit qabel ma mietet. Jien minix ħatja, ekket u hekk nibqa' ngħid kemm immut. Alla jaf, kollox jaf. Imma du mux il-moment li jitrazzej fuq il-ilma. U l-ikbar xewqa tiegħi bħalma minn dejjem ngħid. Ruħti binitlob għalija imkun naf imqar 5 minuti qabel mewti minn kien kaġun tal-mewt tiegħek. Issa Carmen ġiet Malta biex tfittex il-verità. Wieħed mill-ewwel postijiet li Carmen xtaqet iżżur kienet id-dar fejn kienet tgħix. Id-dar fejn inqatel huwa Twani. Jien meta tlajt ma dik it-tfajla, tlajt fej hemm inti. Ma rridx nitli iktar, imma kienet fejqaw jiena tiġbid li jidi, xi ma kien fini xejn. Imma mbagħad meta jiena ġejtaw, il-bib tagħna ta' kċina kien miftuħ. U kien imbexxa u d-daw tat-tubu kien jidher daqsxejn id-daw barra.
Carmen tispjega fejn rat lil dak il-ġuvni li tissuspetta fih. Kif wasalt hawnhekk bid-daw tat-tubu kien jidher kien hemm xi ħadd kokka iżomitu mal-ħadid u li rajt biss l-għajnejn iraqqu. U jien kif rajt iġġenniet u ma rrid ngħid xejn, ġast għattila ħallina ma rridx nitla' u ħrabtilha u nżid niġri. U ġiet warajja għax beżżajta ma tlajtx iktar minn hekk. Ġifieri huwa hemmhekk kien. U kien hemmhekk. Pruvaw nimxu ftit. Sawek qatt ma tlajtu minn dakinhar. Na. Qatt ma tlajt l-aħħar li tlajt sawnek, saw. Meta ġie bis-siri, meta sema l-ajjat u qabadni minn qaddi ma ħallinix nidħol u rajt issa qajħija jiena. U qabadni u tani xi ħadd ieħor biex jiniżżilni u hu daħal. U bdejt ngħajjat irid nara l-ħija. Carmen għadha tistenna lil Twani joħroġ mill-bib tal-kerreja. Bib li llum huwa mbarrad bil-briks. Nixtieq li joħroġ minn hemmhekk. Jien ħaġa nixtieq jekk jafu xi ħadd m'għandhom xi jgħidu. Batejna ħafna, ħafna ma nixi għalmedu jistriħu fil-paċi jagħmlu bis-sieri. And they were holding guns and grenades. And the flight attendant came on eventually and said in English and other languages, "We are being hijacked by the Egypt Revolution." And the bullets are flying everywhere. And people are screaming and yelling. And then the bullets start to puncture the aircraft. And we just drop in the sky. And it felt like the airplane was taking a nosedive. L-ajruplan beda nieżel b'veloċità qawwija l-isfel. Jackie ħasbet li l-ajruplan se jaqa'. I thought we were going to die just by that. And I stood there and I felt the gun go to my head. Għamilt 200 esekuzzjoni bil-giljottina. Missieri laħaq għamilt 300 oħra. Din l-iskeda kellna l-istejjer li se naraw ta' abbuż sesswali li meta kont qed nismagħhom ma flaħx. Wisq kienu wisq. Għalli bida jagħmel li hekk, kelli noqgħod kwiet. Ftafani fuq is-sedda tiegħu u għamel li minn wara. U jien ma kontx naf qed jagħmel għax kont qed nubżaw u nittrijet u ngħajjat l-ommi b'qalbi u hekk. U qed ħalli fidejn il-bambin anyway, imbagħad qasamni għax jien kont tifel ta' 13 sena żgħir. U l-ewwel darba waqt dawn l-istejjer l-Arċisqof kien hemm live iwieġeb. Il-fatt li inti tabbuża mbagħad huwa tradiment ikbar għax in-nies meta tersaq lejk u taf dak qed tippretendi li qed tersaq lejn saċerdot li għamel diġà impenn pubbliku li ma jkollux attività sessuali. Jiġifieri tradiment ikun doppju. Xara bank hemm meta tiġri l-istorja. Propju fejn qed isseħħ hawnhekk il-gwerra. Qegħdin hawnhekk fiċ-checkpoint għal Ramallah huwa post li għandu tensjoni kbira hawnhekk, diversi drabi jisparaw fuq in-nies u anke nies li imutu hawnhekk. The tanks surrounded the house and they 10 tanks now started to bomb artillery, not machine gun, artillery. Believe me, Joe, if you were with us, you will not imagine. You will not imagine what is without any right, without any reason, they bombed us. Without any reason. Why? Why? Ftit pass il-bot minn fejn qiegħed fadal l-aħħar biċċa struttura ta' dak li kienu it-Twin Towers. Hemmhekk ħallew ħajjithom il fuq minn 6,000 ruħ. Brian Kakija, żagħżugħ ta' 26 sena, kien jaħdem fil-World Trade Center. Kull jum naħseb fi Brian miskin. Fil-għaxija, fil-ħodu. Sidit tagħmel issa. Miskin mar spiċċa. F'dil kamra wkoll fej
Il-terroristi kienu letteralment min idejjaqhom jew min ma jobdix għal regolamenti li għamlu ipoġġuh maħajt u jisparawlu. F'Xarabank se niltaqgħu ma' Gorgi ta' 4 snin li b'miraklu salva meta ħbew f'dan il-kontenitur. Iżda fl-iskola mietu ommu missieru ħuħu ż-żewġ nanniet. F'Xarabank l-istorja tal-om li għadha kif sabet il-pitazz ta' bina li miet f'idejha fl-iskola. Xeni li ma jitwemmux. Hawnhekk qiegħed quddiem il-Paraíso Restaurant. Sas-6 ta' filgħaxija ħafna nies li jaħdmu hawnhekk u li anka jiena tkellimt magħhom qaluli li kienu qed jaraw lil Madeline mal-ġenituri tagħha. Ħadd ma jista' jemmen li dan il-Papa tant kbir propju anke issa sal-aħħar qed iżomm lid-dinja kollha imkaħla mal-screens tat-televiżjoni, tar-radijiet. Paul II, the leader of the Roman Catholic Church, has died. He was 84 years old. Fratelli e sorelle, alle 21:37 il nostro amatissimo Santo Padre Giovanni Paolo II è tornato alla casa del Padre. Propju fil-post fejn nar il-ġimgħa li għadda waqt il-partita wieħed mit-terroristi ġie u sploda lilu nnifsu. U fuq nota inqas serja dan niftakarni mkaħla mat-television nara. Emmek, maluqin, ġo dik il-kamra, kien hemm diskussjoni. Ippermettu li ftit, naraw id-diskussjoni, ma tunix ċans nispiċċa jekk joġob. Konflitti. Irridu nintoġbu dejjem ma' nies sewwan. When everybody's kung fu fighting. Come on. Move on. L-oraklu qalilhom biex jidħlu fil-ħarem. Hemm ġew kellhom jinnominaw żewġ persuni li dejquhom matul il-ġurnata biex l-għada filgħodu xi ħadd minnhom jieħu kastik. L-għażla waqgħet fuq Rejka Lejja u fil-fatt l-għada filgħodu kellu jqaxxar tunnellata patata ġo r-restorant tal-post. L-oraklu qalilhom ukoll li kellhom jippreparaw show għas-sibt filgħaxija. Bdew ir-rehearsals. Laqna! Irġieli u n-nisa ħerb. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Laqqaset nara, xgow minuta, laqqaset nara. Daw, Hector! Victor, a big round of applause for Victor. Question? Chapchable for Victor. 1, 2, 3, go, Victor. Lat, Hector! 1, 2, 3. Int ġejt mażul biex waqt li kleta nofsinhar taqbad ma' ira l-oskop. Tilletika maħħa, id-dejjaqa. Tara, jina ngħidlek, li dita f'ġrala, dita tal-Eurovision. Alright? L-suċċess li għamlet kien enormi. U dik it-trauma, dik kienet trauma minnhom fiha. U llum il-ġurnata ma tistax tara il-valur tan-nies li jissapportjawha. Le, l-valur nara. And it makes you a snob. No. And it makes you
Not appreciate the people around you. No, anzi, vera ma ħossnix snobba fatti, jena, it-tfal nobba ħafna, għamin dawk huma n-nies li għamluni li jena. Għalhekk qed nipprova ngħid illi s-sistema x'imdaqqiet mhix tajba għax iġġelhom jaraw affarijiet li mhumiex ta' vera u mhux fair fuqhom. Every day is so wonderful and suddenly it's hard to breathe. Ray Calleja jgħid lil-lira li din kienet ċajta. Now and then I get insecure. This is what happened. Jien blajta. Say, guess what won't bring us down. Ready, 1, 2, 3, cheese! Kienet roller coaster ride ta' emozzjonijiet u affarijiet. U nħossni ferħan ħafna li għamilta. Claire, x'naqbad ngħid fuqek. Binti, Claire. Meta konna din nirreċtaw ta' ommu bint, ma kienx reċta. Għajt mi għajt qalbi u ma nista' nisik qatt. Żgur li ma nisik qatt. Eterna stella nella mia preghiera. Għajdu li għataxħa. Għax Claire għen it-taflu. Meta sir tafel għen it-tafla konta d-dejja. Periodu kena veru Claire. Give us faith so we'll be saved. To my surprise u vera kontent, il-bond tagħna kull ġurnata saret aħjar u aħjar u aħjar. Lillum il-ġurnata wieħed mill-inqas li kolli problemi ngħix miegħu għax vera nħossni komdu miegħu l-swings tiegħu nifhmu jekk ikollu naqra burdata saqlem jekk ikun sensitive anzi jkun irid jitkellem ta' mhux twarrab imma tkun taf kif tittakiljaħ. And he's an amazing artist. Prosit, thank you. Stuck on you, got this feeling down deep inside. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. Min hawn u ftit ieħor. Għallemlu l-ġabal fuq dar, mbagħad mhix ġeniż jaqgħod jaffaġġ fuq dar, ma. Għadda. Naħseb li ħatta fil-fatt. Osgur! Għax jien, it-tmin sejat tiegħi ta' xogħol quddiemek Prim Ministru tiegħhom inqassamhom matul il-ġimgħa se llum. Dik hija d-depressjoni. Tikbi pereżempju. Il-ħin kollu. Il-ħin kollu. Il-pjazza kollha dem. Aħna kunna żgħażagħ ta' 17 sena.